iċ-ċelebrant tal-qudiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Qrib ħafna l-miliet, xelna ir-raba xema li turi, ir-rabaħat tal-Avvent imqaddes u fil-kant edna ejja Divin Messija. Ejja biex niddeċidu favur it-tajjeb. Ejja biex ma nibżgħux nimxu fit-triq tajba. Ejja biex nakkumpanjaw lil dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Nagħtu bidu għal din il-quddiesa billi nitolbu maħfra mill-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison. Kriste eleison. Kyrie eleison. Nitolbu. Sawwab fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sebħ tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, illi miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta ikellem lil-Laħaż u jgħidlu: itlob sinjal għalik minant il-mulej, Alla tiegħek fqih l-art jew floli tas-smewwiet. U Aħaz wieġeb: ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U il-profeta wieġeb: isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi. Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tielet iben u issemmih Immanwel, il-kelma tal-mulej. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien: ħajjidħol il-mulej u s-Sultan tal-Glorja.
ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sot qiegħda ngħidu flimkien ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruwa ngħidu flimkien ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu min Alla is-salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfixxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob ngħidu flimkien ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Tieni qari, bidu tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Pawlu għaddej ta' Kristu Ġesu imsejjaħ biex ikun apostlu maħtura għall-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien wiegħed permezz tal-profeti fil-Kotba Mqazza dwar Ibnu Ġesu Kristu Sidna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled minn nisel ta' David u skont l-Ispirtu Santu ġie rrivelat bħala liben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih aħna rċivejna l-grazzja tal-apostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi l-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġeħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll, imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu. Lil-maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u sliem minant Alla missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Ara, ix-xebba tnissew jkollha iben u jsemmuh Emanuel, Alla magħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rieċi xandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa għandek lil Marija b'martek għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben u inti issemmih Ġesu għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: araw, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Ġuseppi meta għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej
u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Meta l-miliet il-25 ta' Diċembru wara l-bib wasal, kważi ġa l-knejjes tagħna, in-novena, l-esperjenza ta' min qed jimxi lejn dan il-jum, kollox irid jgħid glorja l Alla. Gloria in excelsis Deo, glorja l Alla. U paċi lin-nies li għandhom rida tajba. Paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Meta qegħdin daqshekk qrib, il-liturġija tar-rabaħat tal-Avvent tpoġġilna qaddis li l-Papa Franġisku kien jgħidlu id-del ta' Alla, id-del ta' Alla, qaddis kbir San Giuseppe. Raġel li l-Vanġelu ma jpoġġi l-ebda kelma fuq fommu, imma li l-Vanġelu tal-lum jgħidilna raġel ġust. Raġel li fil-momenti l-iktar diffiċli kien kapaċi jaqbad il-Marija u t-tarbija u jeħlisom mill-periklu minn idejn Erodi. Raġel illi kien verament jieħu ħsieb li ma jonqos lill-Alla, partikolarment biex ħares il-liġi. Raġel sempliċi bil-kallijiet fidejh minħabba l-mazza u l-martell tal-mastru daxxa. Iċ-ċana, il-martell. Raġel sempliċi li jipprovdi il-ħobżna ta' kuljum. Kważi dak li ngħidu lill-Alla ħobżna ta' kuljum atina llum. Ġesu kien jgħidu l-San Giuseppe, Abba, atini jipprovdili x'niekol. Il-figura ta' dar raġel kontroversjali li llum jidħol f'din ix-xena. Xurina dar raġel li hemm bżonn niddeċidu. Ħafna nies għadhom ma ddeċidewx. M'għamdin imma ma ddeċidewx li jimxu wara Ġesu. Ħafna miż-żgħażagħ tagħna ibatu biex jiddeċidu għax id-dinja taqtalhom qalbhom. Saċerdot, żwieġ, xi ħaġa l-bogħod, reliġjuż, xi ħaġa l-bogħod. Li niddeċiedi li nażel it-tajjeb ma nafx. Konfuż. Ħajti bejn it-tajjeb u l-ħażin ġlieda. Id-diffikultà li tiddeċiedi. U hawnhekk San Giuseppe immaġinawh. Ġuvni fl-aħjar tiegħu, għandu qudiemu tfajla sabiħa, għażiża, onesta, u ħarġet ilha, kif jgħid il-Vanġelu. U hawnhekk jiġi quddiem il-liġi, u li kien tant ħares il-liġi. U allura seta' mar irrappurta u ħaġru għal dit tfajla, u l-istorja kienet tispiċċa hemmhekk. U kien ikun galantom li osserva l-liġi. Ma kien jagħmel xejn ħażin, anzi, San Giuseppe hawnhekk jantiċipa s-salt Natalla. Dak li Ġesu għallem li l-imħabba jikbar mill-ittra tal-liġi. U qed jantiċipa li jibata bil-moħħbi tan-nies. Għax ma jistax ikun li Marija bidlitu. Ma jistax ikun li dit tfajla tqarraq, kien jaf xi prezz sabiħ se jħallas biex jieħu dit tfajla. Kien jaf iż-sbuħija ta' din it-tfajla minn barra u minn ġewwa. U l-Vanġelu jgħid żewġa Giuseppe kien raġel ġust, ma rridx ixandara quddiem kulħadd għax inkella kienet ħadd titħaġġar, jordmuha bil-ġebel u jkun jagħmlu xi ħaġa skont il-liġi u għamel ħsieb li jibata bil-moħħbi tan-nies. Aħna se nsibu diffikultà kif sab San Giuseppe. X'għandi nagħmel quddiem żewġ realtajiet. Din it-tajba u din iktar tajba. Din it-tajba u din il-ħażina. X'għandi nagħmel biex niddeċiedi. U meta tkun f'konfużjoni kif ikunu żgħażagħ jew in-nies tagħna, jerġa' jitkellem Alla. Isemgħu l-Vanġelu.
meta kien għadu qed jaħsibha, kien qed jirraġuna, rridu nħadmu moħħna biex naslu għand Alla. Alla tagħna r-raġuni. Derlu anġlu tal-mulej id-darba fil-ħolm. Waqt li Adam kien rieqed joħodlu kustilja biex jagħtih il-martu. U hawnhekk lil dar raġel qed jgħidlu Giuseppi, la tibżax, tilqa l-Marija għandek. Inti għaddej mill-prova, inti għaddej mid-dubju, ħatasal il-kelma talla darba permezz tal-anġlu, u anġlu jfisser messaġġier tal-angelos. Alla jibgħat il-messaġġ tiegħu, il-messaġġier tiegħu, meta aħna nkunu konfużi, x'għandna nagħmlu? La tibżax. La tibżax tilqa' għandek il-Marija b'martek, għax dak li tnissel fija, dak ġej bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. I se jkollha iben. Se jkollha iben. U hawnhekk jgħidlu int se semmih. Int se semmih. U se tiħisem ta' dak Alla li jsalva. Jismu Ġesu għax jisalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. U hawnhekk immollu għall-profezija. Ma dak ir-re, hawnhekk qegħdin il-profezija ta' Iżajija, Alla jkellem il-laħas u jgħidlu itlob sinjal għalik. Le ma nittantax lil Alla, tani biżejjed sinjali, imma s-sinjal se jagħtihulek Sidi stess. Se jtik sinjal. Xebba, araw il-profezija f'Marija. Xebba issirhom ikollha iben l-ewwel wieħed, l-uniku, u jsemmuh Immanuel, għax Alla magħna. Ġesu ġej biex isalvana. Sejrin għall-miliet imċappas bid-demm, ma jimpurtax. Dit-tarbija li twildet ukoll taf xi fisser it-tiġbis tad-demm. Sejrin għall-miliet fejn qed naraw ħafna nkwiet. Imma dit-tarbija qed tarġa' tgħidilna taqtax qalbek, il-paċi jikbar mill-inkwiet. Sejrin għall-miliet u forsi miġġildin ma' Alla fid-dnub, u dit-tarbija qed tarġa' tgħidlek jiena Ġesu, ir-Redentur, is-Salvatur, biex int ma tibqax f'dik il-kumpanija ħażina, ma tibqax f'dak il-vizzju, ma tibqax f'dik it-triq tat-telfien. Sejrin għall-miliet li nixtiequ ikun aħjar għal tal-qrib u għal tal-bot, l-aktar dawk li qegħdin fil-gwerer. Imma dit-tarbija ġejt biex nagħti l-paċi, glorja l-Alla u paċi fl-art. Imma l-bnedmin m'għandhomx rieda tajba, paċi fl-art għall-bnedmin ta' rieda tajba. Ġejt biex did-dinja ma tibqax titċappas bid-demm, anki tat-trabi maqtula. U kważi iġaluna nisftħu l-lum għax ngħidu rridu jdaħlu ilna ġamoħna li tiddefendi tarbija fil-ġuf u għax idużunur għal-mara, xidużunur għas-soċjetà, xidużunur għal-popli, li salva l-ħajja, li tippreserva l-ħajja, li tinduna li ma tistax tagħmel li trid bil-ħajja tad-dajjef, l-anzjan, iċkejken tarbija fil-ġuf, id-dajjef. Dan hu Ġesu li ġej jitwilet għalina u jrid imiss il-qalb tagħna. Grazzi Ġesu li tajtna lil Giuseppi, ir-raġel ta' Marija, li llum ipoġġi kelma fuq fommu u jgħidilna iddeċiedu. Mhux il-Knisja mod u hemm barra tgħixu mod ieħor. Iddeċiedu li tħobbu anke b'saħansitra meta lilkom ma jħobbukomx. Iddeċiedu li tħobbu l-Alla meta lill-Alla kulħadd iwarbu u jħallu l-qalb bħal maxtura vojta daqslik kieku qatt ma twilet. Iddeċiedu jien se nurikom u mhux biss nurikom, nakkumpanjakom, taqtgħux qalbkom, jien Alla magħkom.
Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx mulej wieħed Ġesu Kristu ibben waħdini ta' Alla imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel misfewijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saqta tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja. Ġej mill-missieru mill-liben li jum mweġġaħ flimkien mal-missieru mal-liben. U tkellem b'fomm il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Ejja nitolbu l-Ispirtu Santu li tiegħu kienet tant devota Karmni Grima lil Madonna kelmita. Għax jien ma nafx nitlob, ma nafx nitolbu kif imiss, u għalhekk nitolbu l-Ispirtu Santu. Nitolbu għal Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton, dawk is-saċerdoti li qed jippritkaw fin-novena, il-konfessuri tal-qrar, ħafna nies bħalissa jirsqu għall-qrar, ħalli nagħmlu miliet qaddis, hekk nitolbu għall-konfessuri, hekk nitolbu għall-seminaristi, l-katekisti, dawk kollha li f'dawn il-mumenti jxandru il-bxara tajba tal-Vanġelu, nitolbu ismana. Tolbu għall-paċi. Ma nistgħu qatt ninsew it-tfal ta' Betlem, Gaza, Palestina, il-familji li jgħixu f'Iżrael, u nitolbu għal dawk it-tfal li l-milita għalihom huwa mċappas iktar minn tagħna bid-demm biex qatt ma jkompli jixxerret id-demm tal-innoċenti. Nitolbu għal dawk in-nies li llum daħlu għall-operazzjoni. Hekk dawk in-nies li qed iħabbtu wiċċhom ma' mart terminali. Hekk dawk il-familji li għandhom problemi, diffikultajiet. Hekk nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna. Ħafna minnhom b'qalb tajba, qalb ġeneruża. Hekk nitolbu għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għas-sisters li ġew msejħa biex jaqdu f'dan is-santwarju, is-Sorjiet Ursolini. Tafuhom ħafna drabi intom li qed isseguna fuq it-televiżjoni fid-djar differenti ma l-iktar ġewwa Gwardamanġja ta' Slima. Il-fundatur tagħhom dil-ġimgħa 150 sena meta mill-ewwel qudiesa. 150 sena. U f'din l-ewwel qudiesa lil Alla hekk talbu li naqdi lill-iktar fqar fost il-fqar li ċkejknin u kemm għamel ġid u għadu jagħmel ġid permezz ta' dawn in-nies. Ew nitolbu biex issa l-preżenza tagħhom fis-santwarju ta' Pinu hekk tkompli il-missjoni ta' dan il-fundatur Malti, Isidor Formosa, Mons Sidor Formosa, hekk ħalli is-soċjetà tagħna li tħabba twiċċa ma' diversi forom ta' emarġinazzjoni u faqar issib nies ġenerużi bħalma ġeneruż kien San Giuseppe. Nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek anke int li qed issegwina mid-dar. Tlabtni nitlob għalik u tlabt għalikom. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Ħares mulej sagrifiċċju li ma bħalu li se nofrulek biex bis-sem tagħna nirċievu dak kollu li nistennew u b'fidi kbira nittamaw li dan għad jingħatalna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu Sidna. Lilu ħabru l-profeti fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qed jagħtina biex bil-ferħ nitennew għal-misteru ta' twelid tiegħu. Ħalli lilna isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, Smewitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbieħrek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata u minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likum. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru kantaw flimkien. Dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Intoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed. Lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin ta' das santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk, agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, San Ġusepp,
l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbibti hawnhekk għandna l-Ġesu. Il-kelma tal-lek għaltilna, Alla magħna, mhux kontrina, mhux il-bot minna, Alla magħna u rrid jibqa' magħna hawnhekk fl-Ewkaristija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridint fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna mulej minn kull deni. Atina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi, paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija slim, għatija laqda li intrid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Nejdu flimkien ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal dilik la tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix. Taħt is-saf. Ejt kelma waħda. Taqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. O Ġesu, la tħallina qatt ninferet minnek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Salvatur ti
Ejja fostna mulej ibqa' magħna. Waqqaf fostna t-tinda tiegħek qed nistennewk bil-ħerqa. Għax għandna bżonnok sħiħ. Ejja u ġib miegħek il-faraġġ lil morda, il-maħfra l dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu triq. Ejja mulej, għax bridna u intlaqtna. It-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet. M'għadniex nafu nistennew, insejna l-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna l-dal-boħra li aħna l-koll aħwa wuliet maħbuba tal-missier hekk ikun. Nitolbu. Blajnuna tiegħek mulej ħares lilna li inti titma' bl-ikel tas-sema biex ingawdu l-frott tal-misteri tiegħek u nitennew bis-sliem tas-sew bi Kristu Sidna. Amen. Għada l-ħin tal-quddies nibdew mis-6:15 filgħodu, kun hawn l-orarju l-5 filgħaxija wara nofsinhar tkun l-aħħar quddiesa. Hekk niċċelebraw dan il-jum tal-ħadd partikolarment bl-Ewkaristija u smieħ tal-kelma talla kif għamilna l-lejla. Imbagħad il-ġranet 2, 3, 4 jkunu ġranet ta' qrar. Is-santwarju jagħmel iktar possibilità biex wieħed isib feneqer ħalli nagħmlu miliet tajjeb. Fl-24 ta' Diċembru imbagħad ikollna quddiesa fis-6:30 mir-rettur u fl-għaxija dawk li se tiġu fil-11 ikun hawn carols tal-miliet, fil-11:30 jibda t-talb bil-priedka tat-tifel Christopher Pisani u l-konċelebrazzjoni titkompla imexxi l-Isqof George Buġejja. Intom ħerġin hemm littra li nibatu mis-santwarju, l-bulettin, ħudu kopja hemm iktar tarif minn dan. Żewġ affarijiet, il-miliet dejjem jaf il-karità. Dil-quddiesa tixxandar fuq UTV u għalhekk lilkom li mhux qegħdin fil-Knisja. Dritt wara l-istess stazzjon ikun qiegħed jiġbor qotjiet tal-Community Chest Fund tal-Istrina. Int li qiegħda d-dar li qiegħed id-dar tismani aqbad it-telefon u għejn il-Community Chest Fund taf fejn tasal. U min qiegħed hawnhekk fil-Knisja illum f'din l-okkażjoni sabiħa tal-fundatur tal-Ursolini qed nistednukom biex tieħdu almenu wieħed mit-3 CDs illi dawn is-sorijiet irrekordjaw. Wieħed minnhom għanjiet tal-miliet, grazzi għal madre li għandha studio u hija stess tikkomponi kliem mill-iktar sabiħ u mużika mill-iktar sabiħ. Alla ried permezz tal-Isqof tagħna li dawn is-sisters jaqdu fis-santwarju u jridu jkunu parti mill-familja tagħna. Anke f'dan l-ewwel miliet tagħhom hawnhekk f'Għawdex. U għalhekk intom ħerġin hemm Sister Josette għal prezz ta' €10 qed ngħid il-prezz u qed nagħmel dan għax żgur ħajkun hemm min iċempel. Ikkuntattjaw l-idjar tal-Ursolini fil-missjoni li għandhom anke f'Malta u hawnhekk ta' Pina. L-aħħar u mhux l-inqas wara 3 avemarijiet min jista' minkom uqogħdu għalihom jsir mument ta' talb partikolari. Da ma jidħolx kulħadd imma min għandu xi talba jew jixtieq xi grazzja partikolari jew tidħlu biċ-ċkejknin tagħkom. Kemm xi ħaġa sabiħa ġġibu l-ċkejknin tagħkom fil-knejjes tagħna. Kemm ħaġa għażiża. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mill-lija, il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa, imbira kull frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitili, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija, bil-grazzja mill-lija, il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa, u imbira kull frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitili, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija, bil-grazzja mill-lija, il-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, u imbira kull frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitili, issa u fis-sija tal-mewt. Vuċi waħda flimkien. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja,
ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.